fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Il-mulej tagħna din l-okkażjoni li nibdew il-ġurnata għad-dawl tal-kelma tiegħu li hija t-tama tagħna għaliex l-Iskrittura tgħidilna min jittama fil-mulej ma jitħawwaġġ. Ejjew impoġġu it-tama tagħna, il-problemi tagħna quddiem il-mulej u nħalluh jaħdemu biex jurina is-sabiħ tal-grazza tiegħu. U biex nilqgħu din il-grazzja din l-Ewkaristija kif jixraq nitolbu maħfra ta' ħtijietna. Mulej int il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu int l-ikel tal-ħajja, Kristu ħnina. Mulej int l-imħabba u l-maħfra tagħna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Il-udisa din nofru b'suffraġġju ta' Karmelu, Joseph Attard u Alfred Kulmi. Nitolmu. U Alla, int reġġajt u waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekkel lilu nnifsu, imla lill-fidili tiegħek ferħ qaddis, wagħti jena bla tmiem lil dawk li jint ħrist mill-jasar tad-dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktib tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakob ħareġ minn Birsaba u telaq lejn Ħaran. U wasal f'post sagru u waqaf biex jgħaddi l-lejl għax ix-xemx kienet niżlet u ħa waħda mill-ħaġar li kien hemm u għamilha mħadda għal rasu u raqat f'dak il-post sagru. U ħolom u ras ellum wieqaf fl-art bil-quċċata tiegħu fis-sema u beda jara l-anġli telajn u niżlin miegħu. U lemaħ il-mulej wieqaf ħdejh u dan qallu: jien il-mulej, Alla ta' Abraham, missierek u Alla ta' Iżak. L-art li jint rieqet fuqha lilek nagħtiha u lil nislek. U jkun nislek bħat-trab tal-art. U int għad tinfirex lejn il-punent u lejn il-vant, lejn it-tramuntana u lejn in-nofsinhar. U jidbirku bik u bin-nisel tiegħek it-tribujiet kollha tal-art. Arani, jien miegħek u nħarsek kull fejn tmur u nerġa' nġibek f'din l-art għax jien ma nitilqekx qabel ma ntemm kull ma jgħidlek. Imbagħad stembaħ Ġakob mir-raqda tiegħu u qal: tassew hawn Alla f'dan il-post u jien ma ntbaħħx. U beża u qal: kemmu tal-biża' dan il-post sagru. Dan mhux ħlief dar Alla u dan bieb is-smewiet. U Ġakob hawn kmieni filgħodu u ħal ħaġra li kien qiegħed taħt rasu u waqqafha bħala plier u sawwab iż-żejt fuq rasa u semma dak il-post Betel, dar Alla, waqt li qabel il-belt kien jisimha Luz. U Ġakob għamel wiegħda u qal: jekk Alla jkun miegħi u jħarisni fit-triq li jinqbad u jipprovdili ħobs x'niekol u l-bies x'nilbes u nerġa' lura bis-sliema lejn dar missieri, Alla tiegħi ikun il-mulej. U din il-ħaġra
li jien waqqaft bħala plier tkun dar Alla u minn kull ma tatini natik lexur. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Alla tiegħi fik jien nittama. Alla tiegħi fik jien nittama. Int li tgħix għall-kien tal-għoli li tagħmmar għaddel ta' dak li jista' kollox. Għajt lill-mulej kien tiegħi u qawwa tiegħi int. Alla tiegħi jien fik nittama. Alla tiegħi fik jien nittama. Għaxu jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mart tal-mewt. Bir-rix tiegħu jattik u taħġwen ħajħ tisken. Għax tarka u korazza il-fedeltà tiegħu. Alla tiegħi fien fik nittama. La tħabbeb miegħi jien neħilsu, la għaraf ismi jiena nħarsu. U jsejjaħli u jiena nwieġbu. Miegħu inkun fid-dwejjaq tiegħu. Alla tiegħi fik jien nittama. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwar il-ħajja permezz tal-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien ressaq lejn Ġesu wieħed mill-kapijiet, ixtaħet f'riġlejh u għallu: Binti issa għada kemm mietet, imma int ejja qiegħed idejk fuqha u hija tgħix. Ġesu qam u mar warajh flimkien mad-disċipli tiegħu. Mela waħda mara li kienet ilha 12 sena sħaħ bagħti bit-tixxija tad-demm resqet lejh minn wara u messitlu t-tarf tal-libsa għax bejna u berruħa qalet: Imqar jekk immiss il-libsa tiegħu infeq. Ġesu dar lemaħħa u għalilha: Għamel il-qalb, binti, il-fidi tiegħek fejqitek, u minn dak il-ħin stess il-marda fiet. Meta daħal għand il-kap Ġesu ra daq tal-flawt u folo n-nies jagħmlu storbju sħiħ u għalilhom: Warbu għax it-tfajla mhijiex mejta imma riqda u għabdu jiddieħku biha. Iżda hu keċċa n-nies il-barra, daħal, qabad id it-tifla u qamet. U din l-aħbar xterdet ma dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Qegħdin fi żmien sabiħ ta' din is-sena ġubilari bit-tema it-tama tagħna, it-tama fil-mulej. U llum għandna ngħidu 4 personaġġi, 4 tipi ta' persuni li ipoġġu it-tama tagħhom fil-mulej. Għandna lil Ġakob illi dik il-ħolma li ra l-art maquda ma' sema permezz ta' dak is-sellum fejn l-anġli kienu telejn u niżlin, kienet wegħda li Alla għamel lil Abraham u mbagħad issa f'Ġakob biex ikun barka ta' Alla lil popli l-oħra. Alla għażlu biex ikun il-barka għall-oħrajn. Mbagħad għandna wieħed kap illi ma kienx parti mill-poplu Ludi, imma kien sema b'Ġesu u
dak li kien jisma' kien nisser fih tama kbira illi il-profeta ta' Nazaret huwa l-Messija. U għaliex emmen fil-Messija? Għaliex fih kien qed jara anki jekk għadu ma wirex ruħu Ġesu bil-qawwa tiegħu li qam mill-imwiet, imma kien lemaħ fih it-tama fih għax kien hu dak li jagħti l-ħajja, tant illi quddiem il-mewt ta' bintu marfan Ġesu u x'qallu: ejja għax binti mietet imma int poġġi dejk fuqha u tfiq. Hekk emmen u hekk ġara, għaliex dan il-kap emmen fall f'Ġesu illi kien kapaċi jagħti l-ħajja. Issa Ġesu wera ruħu li hu verament il-Messija billi qam mill-imwiet. U jien naħseb illi dan il-kap wara li sema li Ġesu kien irrebbieħ fuq il-mewt meta qam, żgur li dar lejh u mexa warajh, anki jekk m'għandniex miktub fil-Vanġelu. Imma min jesperjenza li jittama fil-mulej falla tagħna ma tfixklux, ma tiddeludihx, jiġifieri wettaq dik il-pjan li Alla għandu fuqna, dan il-kap mexa wara Ġesu. U bat għandna dik il-mara illi barda twila, nistgħu ngħidu ħafna esperjenzi tagħna l-bnedmin bil-mart bid-baqtijiet tagħna. Anke hemmhekk din il-mara ittamat fil-qawwa ta' Ġesu. Għax ħasbet, qalet u emnet illi jekk jien immiss ftit il-mantar tiegħu infieq. Kella dik it-tama, dik il-fiduċja kbira, hekk ġara. Il-personaġġi l-oħrajn huma int u jien. Quddiem il-problemi tal-ħajja tagħna illum. Kemm għandna fiduċja, kemm għandna tama li Alla huwa preżenti fis-sitwazzjoni tagħna. Ħafna minna wkoll jistgħu jesperjenzaw li talbu xi ħaġa lil Alla u forsi Alla ma tawhomx. Għaliex ngħiduha kif inhi. Ħafna mit-talb tagħna mhuwiex talb ta' tama. Jiġri huwa l-każ illi ħafna drabi aħna lil Alla ma nafdawx, imma rridu nikmandaw. Għamilli hekk, għatini din u l-bqija. It-talb, it-tama, mhix li tikmanda lil Alla, imma t-tama tagħna hija illi tħalli il-mulej idawlek biex dik is-sitwazzjoni ma tafġikx. Din hija il-loġika tat-tama nisranija, it-tama tal-preżenza ta' Alla f'ħajjitna. Għax Alla ma jsolvulniex ċerti problemi. Jekk jien għandi difett f'ġismi jew anke forsi fil-karattru tiegħi, Alla mista jfejjaqni. Imma jagħtini l-grazzja, jagħtini l-kuraġġ, jagħtini l-qawwa illi ngħix din is-sitwazzjoni mod seren. U hawnhekk naraw il-qawwa tat-tama tagħna fil-mulej. U jekk ma nesperjenzjawx din it-tip ta' tama, ma nistgħux ngħixu serenament ferħanin bħala nsara. Għalhekk nirringrazzjaw lil Alla li kull darba li niċċelebraw l-Ewkaristija hija mod kif il-mulej jurina il-preżenza tiegħu. Imma aħna għandna tama fih, għandna fiduċja fih, il-pjanijiet t'Alla nemmnu li huma taġi talina, għax ħafna drabi anke hawnhekk ngħidu Alla tani dan is-salib u nibdew forsi ngerglu. Taħseb li tassolvi l-problema tiegħek? Jew inkella taċċetta determinazzjoni
بريدة tajba li tgħid Alla iridni l-ġid, irid iħobbni din is-sitwazzjoni. Hemmhekk hija ċevetta tat-tama tal-ferħ tal-ħajja nisranija. Ejjew nitolbu lil Madonna ta' Pinu tenna biex it-tama tagħna fil-mulej ma tħawwadniex, imma tagħtina l-kuraġġ li ngħixu mogħdin mal-mulej. Alla l-missier li jiet fis-smawiet għandu għajnejh imdawlin lejna il-bnedmin li tant iħobb. Nitolbuh fiduċja u ngħidu missierna li jinti fis-smawiet ismana. Missierna li jinti fis-smawiet int li jintalla li tista' kollox. Ejn li l-Knisja mxerda mad-dinja kollha fin-nuqqas tal-ħila tagħha nitolbu missierna li jinti fis-smawiet isman. Int li ibnek Ġesu Kristu waqqaft is-saltna tiegħek fuq din l-art. Għati paċi u salvazzjoni lill-bnedmin kollha li għandhom il-fiduċja f'imħabbtek nitolbu. Int li dejjem tisma' lil min jitolbok bil-fidi. Farraġ lil minu imnikket u għejn bil-grazzja tiegħek lil min qiegħed ibati nitolbu. Int li qiegħed il-ħajja u l-qawmen tagħna. Għati lilna l-koll li qed nieħdu serv lill-Ewkaristija u nagħtu ħajjitna lil ħutna nitolbu. Ninaqdu ma' dak kollha li jitolbuna biex minn dan is-santwarju irresqu l-karba tagħhom lill-mulej. Biex dawn il-persuni u aħna magħhom ma nagħtaw qatt qalbna mill-preżenza tal-imħabba tagħna f'ħajjitna nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, preghiamo perché quello che ci dice il Signore, che la speranza non delude, possiamo avere il coraggio di vedere il piano di Dio come segno della benedizione, dell'amore di Dio verso di noi. Preghiamo, nitolbu. Il-res u kol it-tal personali tagħna. U Alla li għal-fidi ta' wieħed biss salvajt id-dinja, għati lilna illi kull darba li niċċelebraw l-Ewkaristija inħabbru l-mewt u l-qawmen ta' ibnek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tjubitej tajtna dan il-ħobs li nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissejjeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħoljen kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dal-imbit li għedin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina u tagħtina għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu għal ħajja nisranija
بكريستو سيدنا. المولاي معكم. نرفع قلوبنا لفوق نزكها للمولاي الله تعالى. سوى وشيرة تسوى مولاي مسيرة ديس الله تديم تستقلش تايا بوتاجيتا السالفاسيوني تانا لدولودو وفي كل سيتواتيوني تالحية الردورك هاي بكريستو سيدنا. فقدة محبة نفتكروا في الموتيو في دهية نستقروا الأومنتيو تامس فيها نستناه يجي في الجلوريا. عليك مع القديسين والانجل كلها انفهروا وانتنوا لك بالعيدة. قديس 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 مولاي الله تعالى سيشتي مويتوا الارتم ليا بالجلوريا تيك وصلنا في لولي تسمويت امبيرك من جاي في سم المولاي وصلنا في لولي تسمويت. قديس تسويت مولاي انت لاين تقول قدسية. قدس عليك نطلبوك دال-offerti بالبركة tal-Spiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra d-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mattijek mulej. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħajla xoġbok til-għana għawn u dimek biex naduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispiritu Santi għadna f'ġisewijiet li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Karmelu, Joseph Attar u Alfred Kurmi li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dawk ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebkuk Ġesu Kristu ibnek. Bikristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla mis-seli sta kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew aħwa nitolbu bil-tama lil-mulej kif huwa stess jallimna, missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalnex fi ġrib il-dar iżlam id-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiba tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem nidnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħek. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija slem u laqda li jint trid fija, int li tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser li tqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf talla molej Ġesu Kristu li tqarbina ma tkunx ta' kondanna. Iżda titjiba tiegħek kien jaħħel bsir u fewqa tar-ruħ Ġesu. Danu Ġesu, danu li naħħi id-nobet tad-dinja. Ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, gloria al Missier beno l-Spiritu Santu. Nitolbu. Issa li mlejtna bil-għajnuna kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa salvazzjoni tagħna u li qatt ma nifqu infaħruk bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar ngħidu talba lill Madonna ta' Pinu
biex il-grazzja ta' Alla tgħix fina id-dawalna u biex timlina bit-tama fl-imħabba kbira tal-preżenza ta' Alla f'ħajjitna. Għalhekk flimkien ngħidu din it-talba. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirke inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina metin bik, is-sofissija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.